Aktar minn 260 student temmew b'suċċess l-istudji tagħhom fl-Istitut tal-Istudji Turistici u gradwar waqt ċerimonja li saret nhar it-Tnejn. Għat-tieni sena konsekuttiva, l-ITS ħareġ ukoll ċertifikat ta' blockchain għal gradwati kollha. Pierre Fenech, CEO tal-ITS, iddikjara li huwa ta' pjaċir li jara lil dawn l-istudenti kollha jiggradwaw u li ħafna minnhom ikoll għażlu li jkomplu l-istudji tagħhom mal-Istitut għal din is-sena akademika attwali. Saħaq li jħeġġiġhom biex ikomplu l-istudji tagħhom f'din l-industrija li qed tikber b'mod kostanti. Din hija t-tieni sena li fiha l-istudenti kollha mhux biss qed jiksbu ċ-ċertifikat fiżiku tagħhom, iżda qed jinħarġu wkoll blockcert bl-użu tat-teknoloġija blockchain. L-ITS kien l-ewwel istitut fl-Ewropa li ħareġ dawn iċ-ċertifikati bl-użu ta' din it-teknoloġija. Min-naħa tiegħu Carlo Mikallef, chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-ITS, ferraħ lill-istudenti għall-kisbiet tagħhom u żied li huwa sodisfazzjon kbira lih li jara li l-ITS ikompli b'suċċess il-missjoni tiegħu bħala istitut għat-tagħlim vokazzjonali ogħla. Dawk l-istudenti li jibdew il-karriera tagħhom fis-settur tat-turiżmu illum se jingħaqdu ma' industrija b'saħħitha, waħda li qed tgawdi prestazzjonijiet rekord sena wara sena bi prospetti pożittivi għas-snin li ġejjin.